Il-ġurnali torċa rapporta kif fit-2 ta' ġunju 2011 l-Assoċjazzjoni ta' Diabete għamlet talba li l-Gvern biex tieħu l-garax f'numru 86 fit triq Melita il belt Valletta. Ma kollu fit-28 ta' frar ta' sena l-oħra, il-Ministru Jason Azzopardi ordna biex il-garax jgħaddi għan Nestonna, il-kap tal-Uffiċjali tas-Sigurtà tal-Partit Nazzjonalista. Bissaxħa ta' din l-ordni l-aqda volontarja tad-dijabete, spiċċat b'xejn ta' Ernestonna l-u għaw kol kamfazer ewlini, tostingat. Dan jistona bil-kbir dak li għalissi fil-ħodu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi f'intervista fuq Radio 101, meta qal li jrit l ġlida kontra l-kundizzjoni tad-dijabete. is sib ta' Newsmolta.com żvela kif Ernestonna ħal raxxa somma ta' 600 euro fis-sena. Erneston naqquista dan il garax b'sempliċi itran li fija għalli għandu bżon din il-proprjetà fiċin id-dartijaw għax għandu problema ta' mobilità għal-kem u għama prezenta ebda ċertifikat mediku.